li l-paċi tkun miak jien Daniel. Deċidejt li manħaddemx ħaddemx l-inġinerija, jien agrikoltur. U kelli nibla fruttiferi, specialment bananiri, għax id-dinja għed titħol fi zminijiet skuri, gwera, inflazzjoni. Il-ktib tal-apokalissi u kolji jiprevedi zmin meta miniri kun fidili l-alla. Ma jkunx xista aktar jixri u jibieħ. Il-flus digitali għed jasal. U jkun faċli ħafna li ġu implementati dawn restrizzjonijiet Fil-video riadda, tkellin dwar il-bidliet li l-papato għamel fil-liġi ta' Alla. Nishti in isċar li nipresumi li jem, ħafna kattoliċi li hobbu li l-Alla u li jkunu fil-sema. Et mit kellem dwar il-sistema kattolika id-direzzjoni korrotta tal-papato. Tiftakar li fil-video li għadda jinstqar li satan id-demonju kienanġu fil-sema. Fl-Apokalissi t-naxil naraw l-espulsjoni tijaw, u kif jibda jittaj sebuj tal-ftit fidili, li jiddiskodja u maruma. Il-kapitlu juza l illustrazzjoni Ta li segwi marapura, għal periodu ta' 1260. Jum dawni nataw li l-marapura, zewċa li ta' u għadbira, biex titja lejn id-deżert. Id-drabun majne xiluxi għaret il-fidili. U r-restin taħħom. d deret il-movement ta' riforma. Inti smajt bil-Martin Luther, Calvin, Swimbley, Knox, u riformaturi oħra. Uma wettaqtu xor gdir molej li ħelsu l-pajizi mill-iswetta, ħafna zbalji teoloġiċi, li kienu l-ġibu, delfu il-karattru, ta' għala. Iżda matul is s-sekli. Is-segwenti ti għaw bdew font fil-kelma ta' Alla, jisiru komdi, u jħobbu aktar id-dinja, mill-irrenju ta' s-sema. Fost il-protestanti, kienem għaw nuem fidili, li ħadu l bibja bis-serjeta. Per eżempju, l-anabattisti, il-puritani, l ħwen otzu oħrajn. Fil-Amerika ta' ta' fuq, il-milleriti msemmija, studjaw fil-font il ktib ta' Daniel. F'la ħajnet tal-kapitolu 12 tal-Apokalissi. Jajk li satan marja mel gwerra kontra l-darjiet tad dnub tijaw. Dawk li jizom l-kmandamenti ta' alla. U għandhom it testimonienzi ta' ġes Dan il-grupp li aktar il ta' ġim sejjaħ l-adventisti. Min ħabba li kienu jistennew l-avvent il-mijġja ta' ġes Kristu. Aktar ta' tal-mudwar il validità ta' universali. Tassit il-jum sebat l-istess jum li l-lut lum وجسم عش. الأدفنتيست تسبت الهمس كلهم مرة لكل فيزيونيت الذني منتي سوبي ناتورالي من القطبة تيهو والسن هل تخلى إبوكا بير بين كريستو وساتان ما تول كريستيانا دان الكتيب مكتوب تحت الاسبراتيون ديفينا يرى قنطة الستورية تاليرا كريستيانا من الأيدة تجيروسالام القديم ispiega kif seħħet l-apostazzija li waslet tal-ħol in tal-Knisja Kattolika, l-era medjevali, il-poplu fidil fil-muntani ta' nord ta tal-Italja, il-reforma protestanti u l messaġġ ta' sitt li ġi restaurat. Għallelta kontra l-perikli attuali bħal l-espiritismu, per eżempju, kien kienxi l fil-futur bil previżjonijiet dwar il-persekuzzjoni u l-ġejjini glorius taġess. Il-messagġ tal-ewel anġu li rajna fil-video li għadda ġie predikat minn ħafna adventisti li reħaw jisibu s-Sibt, fi snint 1840. Il-messagġ jgħajt, Ibżaw min Alla, u għatu l glorja lilu, għax waslet il tal-ġudizzju tiegħu. U adoraw li l minamel s-sema, l-art, u l-bahar, u l-funtani tal-ilma. Imbaħt, ġu għan miratini anġu li għal, waqa, waqa, dik il-belt kbira li l-kul nazzjon, ta' il i xorbu, mill inbit tal-ajra, tal-prostituzzjoni taħħa. fil Fil-Bibja, nisa spist tintuża bħala illustrazzjoni tal-poplu ta' Alla liżom rruhupur, permetz ta' relazzjoni esklusiva, mal għaw. Imma un naraw prostituta, jġifiri, Knisja infidili. Ija muġbis biss, tikser il-liġi. Iżda li l ġinus kolla biex u kol u kontra Alla. Anki pajjiżi protestanti, l-influenza tra dawn l li jitħossu. U l-knejjes riformati li jirrifjutaw, li morru l-bot, min Ruma, u mid-doktrini taħħa, u kol waqaw, waqaw, mil-favur ta' Alla. tal-ekumenizmu, dawn il knejjes imwaqaqet jirritornaw lejn it teologija tal-medju evu, dejjem il-bot mil bidja bil-dogmi kattoliċi jdaħlu kulħat. Illum il-ġnus kolla għet jixorbu mill-istess. Sols, u qed jġu minn poder ċentrali. Il-pandemija u riddan għandek in nota reazzjoni. Sini li li kienem f'kull pajjiż fil-dinja. En poder li għet minn wara. U l-Istati Uniti qed jwet l-volonta tal-papato. Li fil-fat mu aktar minn l-Antikristu. U l ta' satan anke ċina u Russja għedin f per permetz tal-forum ekonomiku dinji. L-apokalissi zbataċ il-tindikalija l-prostituta li għed tistriħ fuq il beas Iżda il-papato għed il-gvenijiet ta' din id-dinja permetz ta' entitajiet pal dawk il-ġeswiti u l-maċonerija. Satan u għal-prinċetta din id-dinja għalek mandu xikun ta' sorpriza li fil-ħinijiet moħbija. Kollo xikun veġi في بونت ويهر اللوم الكفانيت كل تالبايزي اتي كلو واكتر هدبرية مالباباتو مالفاتيكان ما بابلونيا دي كل بيز كبيرة البايزي كل ادين فاكتر يون اسجرات يشربو من اللي مبتخم من اللوم القديم سن بريزنتا شي زبالية روما تكون بالديم لوقت وقت من على بابلونيا dik il-belt spirituali kbira li l -l falsi li l-kulli nazjonijiet taċċet il-inbitta d-dokrinit falsi taħħa li jesprimu infedel tal ta' lejn alla u etta traħi lajra dwar il-vejzjoni tal-bibja. Il-vejzjoniet moderni tal-testment il-ġdijt id mill mil-soċjetajiet bibliċi atwali, et jikkorru u jiddilwaw Iksed verżjoni fil-lingwa li tkun aktar leħali, lejn it-testijiet riċevuti. Minħabba l-verżjonijiet adulterati tagħha, in tal-falsi dottrina qed jiġi distribwit mad-dinja kollha lil nies inkwetati. Eżempju żgħar tista' tiħu waqfa u dawn il-versi. Il-umanità ta' Kristu. Ġes Kristu hawn fuq l-art. Kien divin iżda fl-istess ħin kompletament umantana illa ħamu kol se jahlu biex iġba. kienu tentazzjoniet reali. U rezista. U rebaħ. O antikristu ruma tajt li ġes maġiġ fil-laħam fil-sens jieħtijaw. U kellu vantaċċetu fuqna. Babilonia tajt li u kien il fuq mill-umanita. Il-lom stesta ġes diġa kienet ikkonċepita. Minajr il-makla. Tal-ħtija li u antibibliku. Il-rumani jajt li kullħat ħlif ġess, skont Roma, fl-axar mill-axar. Ġess kien jimmira li juri li kellu tentazzjonijiet. Iżda le u verament ħass tal l tal-passjoni umana. Iżda reżista u kellu tentazzjonijiet reali tal-umanità. Ta. Vittorja fuq il-pekkat. Li nafu li ġess kellu l-istess odda tħana, iħedġiġna biex nirtħu bħal marbaħ Kristu. U li jatina biex nieqfu mill-lini ma umiex aħbarijiet ta' ibadan. Kristu jisalvana mill-iskjavita tal-ħtija, fil-fat l-unika definizjoni tal-ħtija i, trasgressjoni tal-liġi. Babiloni għatajt li u naturali, li namru dnub, diġa smajna l-frazi, min jin biex inġudika, bizzejet li t konfessa li saċajdot Skont il-knisja kattolika, imma ma nistawx ni konfessaw li l mortali tħal maħna, izda li u nitolbu lajnuna biex inżommu mill-li niġu f'ħsara. Alla huwa fidil u ma jħallix li aħna nkunu mħeġġa b'tentazzjoni ikbar minn dak li nistgħu taw. Ġustizzja permetz tal-fidi. Jekk niġbru wara r-retentiment u l-konfessjoni, nistgħu nkunu ċerti li aħna maħtura ankiet jekk ma xebda ebda emozzjoni li turi li Alla maħturna. U għalek li jissejjaħ ġustizja per mezz tal-fidi. Wara r u l-konfessjoni, jekk nemmen, il-ġustizja ta' Kristu tiġi mputat. Jinkiteb lilna. ilna bħala regal, bħal mantu li kopri l-ilna, u għoddim il-missir uwa, bħal li kiku xejnna. Martin Luther reħel din il messaġġ biblika, u kienet ħafna valjuż għalih, peress li kienet l-oppost. Ta' dak li kien għallem meta kien Monkov Babilonja. Fost l-Adventisti, li l jones u Wagner, mil-minust 1888 min l din, biex i din il messaġġ u bekk i-prepara poplu għal-migja ta' Kristu. Aċ-dankin jiflaħom. Ta' ġdid ħeġġa, impetu ġdid ta' fiduċja fi Kristu. Iżda li imħallef tal-knisja Adventista sfortunatamente rifiuta din il-messaċ. U l messagġira taħħa. U minkejja li aktar-tart jgħamela sens intellettuali, rikonoximent intellettuali, u ma prattikax. Lan ma ħassu rimors lanqas ma ammetta din ir-rebelli. Il-poplu liżom il-mandamenti ta' Alla u l-fidi ta' ġesma maċ fil-lum. U l-migja ta' Kristu ma kiniċ maġla. Iżdaġit posposta. Saħ. Warad diluvju. Alla permetta li l-bnedmin laħan ta' animali mejta. Għax ma kienxem vegetalja. In ma kellu jidrena u l-bart, kollu kif jajt il-liġi ta' Alla, li sfortunatament kważi lebda kristjani l ma jammel. Jikoll il laħam bil-dem li u għadnud ma jisux il-metodu bibliku. Qabel id-diluvju, it-falta għalla ma kilux l-ħam, Aħna nishtiq un-sebu l-pjani dejali għalina, deskrit fil-ġenesi, għalek, Aħna niklu vegetali. Ebda gram ta' ġobon ma' għandu jitħol fl-istom Menx te swet, jew kaf, jew kakaw, jew ċikkulata. Dawnu ma' stimulanti li jġi għaluna nħossu rruħna mħawda. Il-granċ, il-frott, il nuts u l-ħaxixi kostitwi xu. Reġin mażul mil-ħalliq tana. Lan asma għanda tiġin kulata viroli jew soro oħra fil-ġisem. Babilonia. Tati l-inbit taħħa li l-kull nazzjon. L-inbit l id-dokrina tagħha. U kif jiti xrop inbit letteralment korrot immidġes alkoholiku. L-illustrazzjoni ija tassew preċiza. Aħna mani nixorbu xejn bl-alkohol, il-ġisem taħna u għattemti tal-ispetu s-santu. Man nikkontaminawx ma xejn li jahdem. Bħal droga fuq il-ġisem taħna. Kull atleta. U għal li kollu dita u stil ta' ħajja ħafna stretti biex jiksbu medalja jew jaqbżu rekord li aktar kmini jew aktar tar Jispicċa fil-filda. L-astronauti u koll għandhom preparazzjoni ħafna stretta. Kien ma' għannix naħarbu minn tradizjonijiet li n naħsara biex niksbu l-unur ċelesti. Il-libsa. L-ġil mandom xjużaw ċalċit fifi u hwejjeċ li u l-muskoli taħħom. In-nisa għandhom jużaw, sa għajntwall. Il-pantaloni deru mal l-femminizmu biex jamlu li skop ta' għal bejn sessi il mara għandat fit fitte xrit differenzja ruħa il bnidem Ken jista' jkun. Ija u kol ma għandix tuża de kolt. Meke u bġojjellerija, hruxija, pulsiri u kol juri. Ija l-prostituta Babilonia li turi ġisma. Babilonia waqat. Muzika, ma nismawx ux muzika bil-batterija jew il-tambur. Neħewna d-disarmoni u rritmi li jibidlu l-psiktana. Aċ bħal malikel, jadġiċu tħala drogi fuq il-sistema nervuza. il mużika għanda tkun kalma, helwa, armonjuża u tista tkun ferħana, ilma bil-leverenza, u mux fil stil sensuali, jaw mandan. Ħafna kniejes kristjani, sfortunatament, għandhom mużika ħafna movimenta ta' origini padana. Imma ftakar Babiloni fisser Babel. konfużjoni i waqfet. Ejja noħolġu minn dan. Dak li fżminijiet bibliċi kien tolerat, pal poligamija u slavitudni. Fizmin ta' aktar dawl għandu jiġi abbandonat. Min li l-bidja ti nis li jużaw ġojjellerija u panduri, tamburi, illum min norma ija ola. Aħna għetni preparaw ruħna għal konvivju mal-anġi ċelesti, edukazzjoni. l ideali u li tfal jiġu edukati d-dar mil-ġenituri ta' stess. Dan j-proteġi l-agenda ideoloġika tal-ħazen u l-indokrinazzjoni kifu koll il-kumpanijie hżina li jiniċu l-karattru. sal ta' ta' tminja snin għal-gniet u għaxra snin għal-subin mandiġtina ta' edukazzjoni formali blużu ta' kodba għax il-moħ tal-wilt għadumux inħej għal-dan il-tifelli jamel huwe jieċħzina. Għandri jġin ċaħħat bil-ġedal, fiziku, iva, bil-talba u bil-spirtu ħanin. Il-ktib tal-proverbi jamel dan ċarħafna. Jek lo fizat jista jintu miżuri mizuri aktar fith bħal rependimenti jawet ta' privileġi, izdalħati. Atma ma jġi, innoċenta. Babilonja tider li għattimxib konsistenti u internazjonali fil-ħsib li tikkontestaw il-punizzjonijiet korporali. Relazzjonijiet. Sal-leta ta' 20 sena, il-ġuvni mandux il-preparazzjoni, għad-deċizjonijiet importanti bħalma uma, ma min sej tal talbija tal-ħajja tijaw. Mandux ikunem lebda inti fizika sal żewġa Miqsa, i-proteġu ruħkom. Liġil ta' għalla japprezzaw il-bniet, li kopru tajjeb. Li ma jitkellmux wisq u li jirrifjutaw l tal irġil Il-mulej ma jħallix lebda unjoni affettiva bejn persuni tal-istess jew pervezjoni oħra kontra n-natura. U l-kelma t'alla Alla, xinu abominazzjoni? Fħidmet s-saxħa li jinvolvu l-intimità, mara titratta mara. Raġel, raġel. L-istess japplika għal konsulenza familjari. Il-prostituta babilonika ija ħarsha, u taqbes il-limitu tal-pudor, bejn sessu ieħor. Għalhekk ċiva l-kundanna divina, Usaibati, -m -m u sej bati. Il-premju dovut, ħajja fil-kamp. Għannani mudraw żoni rurali, ma nistawx neħxu aktar fil-belt, izda fil-kamp, fejn nistaw nkunu l-bot mill-interferenza tal-edewa u koll. Il-kostruttur l-ewel tal-belt kien għajin. Izda l-linja ta' Zed, tine teix fil-muntani. Ġesu kol kien iħob jorqot fil-foresti u jallin fil-natura. Ġwang il-Battista kien prezenta fil desert Ah, u għaw kol importanti li kun il-bot mil-kosta. U, jekk possibli, freġjun li mux suċettibli għall Iżda fil-muntani, b'sorsijiet. Għandan fitxulin kunu autosuffiċjenti fil Kull tant il blit jistaw jiġu evangelizzati permezz sa' vesti. Jew virtualment. Babilonia hija rappresentata bħala l -behtira. u għanna noħolġu minna. It-torri ta' Babel waqgħu u t-torri se jaqgħu fuq il-kapijiet ta' dawk li ma jattendux għal klim divin, kompetizzjoni. Aħna ma nipprattikawx sports kompetittivi bħal futbol lan asman għattawħin f'divertimenti bla sens. Uma legosmu, il il ta, u ma jinkorraġiċu l-egozmu, il-frodi, il-rivalità u l-okkazjoni il-ġisem għandu bżon, Iva, ta' eżerċizzju. Ażel attività utli, bħal l-agrikoltura, jew, misja, jew, ġiri. Jek nemx ħagħa utli, millin asman diċt kun kompetittiva, edolsta, jew ta' indan jing stess u ma' agrikoltur u fl-axar tal ġunata nkun għajjien, għalekin li l-inni si, unol ottajr. Għannani ripudjaw kwalunkwe, dramatizzazzjoni, ċena teatrali, kemm jekk li filmata. Il-films mandom jiġu osservati, il-muni Li kollox ri u veru. Fiħ, sibu. Il-kwistjonijiet politiċi għandom jiġu mħasraf ħidmatana dritta kontra xelluk. Li matin, li kollox dan għandan ħallu barra. Il-mondani jaħbuwek u dan huwa l-eżerċizzju tagħhom. Il-pajjiż, tagħna, mhuwiex hawn. Jekk inkunu sejħa biex nażżu lil xi ħadd, għandna li għannan nwett u tagħna. Jekk u f'pajjiżna. U nieħdu sem fil-votazzjoni, imma nagħtu vota bigħat jew nul, għax aħna virtwalment prokura autorizzazzjoni li l-gvernatur li jazilna, aw, U sen kunu parteċipanti fl-azzjonijiet ħżina tiegħu U fil-punizzjonijiet. Fil-fat, id-drittu l-xellug u um mazzewċ saħajn ta' tiran ujħab. L-industrija ija ħafna iktar b mill mil specialment speċjalment, Wall Street u Silicon Valley. Ejja nibdew nitkelmu dwar l-adorazzjoni u xini l pożizzjoni xirqa biex nadoraw li l-alla u nitolbu. ħarsu nħarsu nġibu li dejn taħna biex nitolbu. Kien fil-kult privat, kifu kol fil-publiku? L-Old Testament juri dan bumoċċar izda nista istawu kol mitolbu li l-alla matul il-ġurnata. Kif insibu? Għax maħnix f formali. formali. Babilonia tallem li wieħed għandu jissalva u d-dimraġeliħor. Bekki rispetta li l-alla. Il-mara mandi xeżieċi ta' ta' tmexxija fil-knisja, okkupando l-kariga ta' anċjan, jew pastur, jew rabina, li hija attribuzzjoni esklusiva tal-irġiel. Aħna ma naraw lebga saċerdotessa fil bibja biss saċerdoti, biss l irġiel Babilonja ti' toħloq konfużjoni bejn is-sessi, u ti' l-femminizmu. Ma ujas jajt li għanna d tuddisimu ta' kultħul jiġifiri 10% għall-okra ta' alla. Nista unatu fil-kongregazzjoni, għalxi missjonarju iħor, jew biex nishtru kodba kristjani biex inċerdu l-messagġ. Ma ukoll ujas u kolli semmi l-importanza tal-offeti, taf kollox dan għalla jishtiq li jahdem fija. Mux bil-forzi tijaj bħalli kiko eknaq bes l-oċean Atlantiku fapur bil-qasba, In ma senista espandu l-vela, nitolbu f'talba li l-alla biex jatini l-motivazzjoni, jatini l-forza biex inwetta il volontatijaw Kristu jajt, ibqa fidir sal-mewtu, jingna il-kuruna tal-ħajja, Babilonja waqt. Ejja un morru lejn il-pajis. Ċelesti. Fil-video li jmiss u l f'din is-serja, seni presenta l-iktar twissija għawija tal-apokalissi. Dwar dak li l kristu jipjana fil-konflitt finali ta' din id-dinja u kif nistaw nalbu u nirċivu sinjal ta' salvazzjoni fuq il-forjet tagħna. Nara aktar veritajiet li jeħilsuna mill-ignoranza tal-izbal u li jasmuna jqreb is-sema. Il-Bibja tajt li l-mulej jixtieq li l-irġir kollha jsalvaw u jaslu għall-arfin sħiħ tal-verità. Tarfu l-verità u l-verità tħallikom liberu ġeħu fa jbirek u jħaressek, ġeħu jgħamil wicċu jiddifuqek, u jkullu ħnina mija. ġeħu jliftilek wicċu, u jgħatik il-paċi. Zuġ din il-paġina biex taqra l-klim ispirati minnek innifsek. nifsek Aċ dawni t-titli sagrati, sejsiru jizidu la jiftija. Al-fidwa.